Ġanni għattart il-raħal li l-Partit Nazjonalista et juża biex jattakka li l-Prim-Ministru ikkonferma li ju laqat mal-taqa u lan as-kellem mal-istess Prim-Ministru għas għara kem seta kien imwiet ħaġa Bek kontra l impressjoni li pruvaqtinata għattart lan as-qabbel l-elezzjoni ġenerali mal-taqa u mal-Prim-Ministru. Kien il nifsu li konferma dan meta staqstejnija fejn il-taqa mal-Prim-Ministru marzu tal-2013. Għalilna li attenda laqa publika fil-qala, izdaj rizultali li l prem ma' kelmux. Inti, fejn konti l-għajt ma' l qabel ministru għabell-elezzjoni? Fil-meeting il-qala. Iġifiri, mux konti seti meeting miħaw imma mort il-meeting tal-qala. Iwa, u famlu għatu Kont għu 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 fid dawl ta' dikjerazzjonijiet kontinwi fl ħarim dwar kif il-Prim-ministru seta mażam xkelmtu ma' dan ir raħal tistona dikjerazzjoni tijaw li l-Prim-ministru għatma kelmu, għal da' stant erġajna stasina. Iġi firin ti għatma kont kellimtu li l-Prim-ministru? Le, le. Fuq kollox il-raħal għawċi konferma li l-Prim-ministru kelmu fuq kas li deċizjoni dwaru ija tal-orti. Xitrit minn għandhom, meta fil-kastija kemm il-orti li t-deċidi? Il-orti, il-orti, id-deċidi kem t Li għandi xinajt il-Prem-Ministru u li kaptar opposizjoni u għu differendi Fuq il-kaffarna. Intant il-bnidem li buzzuttil għat-juża biex jgħamil kapital politiku minnu, reġa d-dikjara li kien telaq li l-Partit Nazjonalista għax kien fizz minn gvern immesċi mill-istess partit li beda l-kas li wassal għal-qtil tannaċ tijaw. Kas fejn minħabba li l annimali ma kienux reġistrati kif titlob il liġi ma sitax ikun maruf jekk ilux affarijiet li kun fjom residwi. Ma sitax ikun aċċertat lan asmin li ma la ġejjin. Għalek l-istat ta saħħa tagħhom ma jikunx maruf briskju li xi ximart li ma jidirx.